Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fit-8:30 dejjem fuq One. Bejn Ottubru u Diċembru tas-sena l-oħra Malta rreġistrat l-akbar tkabbir fin-numru ta' nies jaħdmu fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea meta paragunat ma' 3 xhur ta' qabel. Dan ħabbru l-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea, l-Eurostat. Ir-rata ta' tkabbir ta' Malta fil-qasam tan-nies li jaħdmu f'dan il-perjodu tal-2022 kienet ta' 1.6%, sostanzjalment ogħla mir-rata medja ta' 0.3% irreġistrata madwar l-Unjoni Ewropea u ż-żona tal-Ewro. Din iż-żieda ta' Malta tfisser ukoll żieda ta' 7% meta mqabbel mal-istess perjodu tas-sena ta' qabel. L-Istat membru tal-Unjoni Ewropea li kellu t-tieni l-akbar tkabbir fl-att ta' nies jaħdmu fl-aħħar kwart tal-2022 kien il-Polonja b'żieda ta' 0.9%, jiġifieri 0.7% inqas mir-rata ta' Malta. Wara ġew l-Estonja, Ċipru u l-Olanda il-koll bżieda ta' 0.7%. L-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea ħabbar ukoll li f'dan l-istess perjodu pajjiżna kellu fost l-akbar tkabbir ekonomiku fiż-żona tal-Ewro. Malta kellha tkabbir ekonomiku ta' 1.2% fi 3 xhur meta mqabbel mal-kwart ta' qabel. Qabel Malta ġiet biss il-Greċja li kellha tkabbir ta' 1.4%. Fl-istess perjodu bħala medja l-ekonomija fl-Unjoni Ewropea u fiż-żona tal-Ewro naqset b'0.4%.